Permezz tal-iskema ta' Childcare b'xejn ommijiet tulied bejn 3 xhur u 3 snin qed jaħdmu medja ta' 5 sigħat iktar fil-ġimgħa. Dan ħareġ minn teżi ta' student tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta, Ertin Zarb, li analizza l-impatt ta' Childcare b'xejn fuq is-sigħat li jaħdmu n-nisa li għandhom tfal li għadhom ma bdewx jattendu l-kindergarten. Zarb spjegana li l-istudju jieħu medja tar-risposti ta' iktar minn 790 omm minn Malta u Għawdex. Kellek ċertu nisa li ma kienu jaħdmu xejn u permezz ta' Childcare qegħdin jaħdmu, daw ħolqu 350,000 sigħa ta' xogħol sena l-oħra, u waqt li kellek oħrajn nisa li minnhom xejn il-programm ma kellhom l-ebda impatt. Jiġifieri ammont ta' 20% tan-nisa li jużaw il-programm ta' Childcare. Zarb stqar li l-maġġoranza assoluta tal-ommijiet huma kuntenti bis-servizz offrut. In-nisa ġew mistoqsija kemm huma sodisfatti bil-programm, tajthom scale minn 1 sa 5 sabiex jażlu, u sibt li 84% tan-nisa huma jew sodisfatti ħafna bil-programm, jiġifieri 4 jew 5 mill-scale. Madankollu ippropona numru ta' suġġerimenti għal tibdiliet fis-sistema preżenti sabiex ikunu indirizzati nuqqasijiet li jħossu l-ġenituri, ewlenija fosthom il-klawżola tal-assentejiżmu. Bħalissa l-ġenituri jistgħu jibgħatu l-itfal 10% iktar jew inqas tas-sigħat mitluba minnhom kull xahar. Ġenituri ta' tfal tinqas minn sena ilmentaw li tfal jimirdu ħafna, għalhekk issuġġerew li l-assentejiżmu skużat b'ċertifikat tat-tabib għandu jitqies apparti. Ertin Zarb kellimna dwar tibdiliet oħra suġġeriti mill-ommijiet fosthom li l-ħinijiet ta' ftuħ taċ-ċentri jitwalu u li dawn jiftħu fil-festi wkoll. L-aħħar rakkomandazzjoni tan-nisa tinkludi l-mod kif jibbukjaw is-sigħat ta' Childcare. Preżentament jibbukjaw is-sigħat ta' Childcare b'xahar in advance, u n-nisa speċjalment dawk li jaħdmu bix-shift isibu problema biex jikkalkulaw is-sigħat li għandhom bżonn ta' Childcare. L-istudju wera wkoll li dawk l-ommijiet paga baxxa jew medja kienu l-iktar li jużaw din il-miżura. Dawn jammontaw għal 43% tal-ommijiet li jużaw iċ-Childcare b'xejn.